Bernard Grech sostna l-proposta tal-liberalizzazzjoni tas-suq fid-distribuzzjoni tal-elettriku il-aktar waħda b'saħħitha. B'dan kif diġà ġie spjegat ifisser li l-Partit Nazzjonalista rid jolli l-kontijiet tad-dawl għall-familji u n-negozji. Waqt intervista ta' ftit inqas minn nofsija, il-kap Nazzjonalista Bernard Grech għalhekk. Tkellimna fuq xi ħaġa importanti ħafna. Tkellimna fuq il-liberalizzazzjoni tad-distribuzzjoni tal-elettriku. Grech kompla jsostni dan minkejja li kien hemm furur dwar din il-proposta li se twassal mhux biss biex jiġi ipperikolat ix-xogħol tal-ħaddiema tal-Enemalta iżda anke lil familji spiċċaw iħallsu kontijiet ogħla. Nemmnu fiha aħna. Fost dawk li reaġixxew għal din il-proposta tal-Partit Nazzjonalista fejn il-pis irid jintrefa mill-konsumaturi lokali kien hemm l-organizzazzjoni Żminijietna Leħen ix-Xellug li qalet li din toħloq problemi għall-affordabilità u s-sigurtà tal-enerġija. Għal darb'oħra anke waqt din l-intervista fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech naqas milli isemmi il-costings ta' dak li qed jipproponi. Il-ġimgħa meta kien mistoqsi għal aktar minn darba mill-ġurnalista One News, Bernard Grech ħarab milli iwieġeb kemm se jiswew tali proposti. L-istess għamel il-kellim għall-enerġija tal-Oppożizzjoni Mark Anthony Sammut. Dr. Grech, semmejtu dawn il-punti. Fejnhom il-costing? Kemm ħajjiswew lill-pajjiż? Grazzi ħafna. Propju din id-domanda qed nistennija xi soltu l-wan m'għandhomx aktar domandi xi jsaqsu. Ħanispjegalkom jien xi tfisser li jkollok pjan serju bħalma aħna għandna hawnhekk. Dr. Grech għadek ma uġibtnix. Għajt taħrab mid-domanda. Grazzi. ċifra ma tajtnix. Forsi taf inti, Onorevoli Sammut, kellim għall-enerġija. Fl-intervista fuq l-Istazzjon Nazzjonalista il-ħadd filgħodu, Bernard Grech reġa' semma il-passat u qal li fi żmien Gonzi Pien pajjiżna kellu pjan dwar l-enerġija. Kenna pjan meta konna fil-gvern aħna. Dan meta il-pjan tal-Partit Nazzjonalista fil-qasam tal-enerġija kien dak ta' kontijiet ogħla bil-qalb għal familji u negozji, power station li taħdem bil-heavy fuel oil, l-aktar żejt li jniġġes u Benemalta falluta tant li kienu lesti jgħadduha prattikament b'xejn lil min fil-privat jitħajjar joħodha f'idejh. Fl-aħħar ħarġa tagħha il-Gazzetta Kulħadd ukoll elenkat kif sal-2013 kien hemm mal-1100 darba fejn inqata' id-dawl b'4 blackouts mal-pajjiż kollu f'sena u nofs, tant li l-imsieħba soċjali kienu iddeskrivowha bħala tat-tielet dinja.